Is-siġra tal-miliet, l-Snowmen, djar xkejknin, kollha mdawrin ma' knisja mifrudin minn ferrovija li kontinwament għaddejja fuq il-binari waqt li ddoqqal bl-ispirtu tal-miliet. Il-lukanda Westin Dragonara Resort żammet l-appuntament annwali, dik li tħejji xi ħaġa unika brabta mal-miliet. B'din is-sena għażlet li tagħmel villaġġ sinonimu ma' dawn iż-żminijiet miksi kollu borra. Villaġġ imdaqqas li ħaxxur biex tlesta mod speċjali meta tikkunsidra li wieħed trid jippjana kollox qabel jitpoġġa fil-post. Kif jispjegana l-moħħ wara dan kollu. Tipprova kemm jista' jkun li tidħol f'ċertu dettall biex toqrob qrib realtà għal dawk in-nies li jmorru barra u jaraw daw it-tip ta' affarijiet. Tibda bħala qies u hekk, tara x'fejn għandek post available u minn hemmhekk tibda tippjanah ħatara kif ħajjiġi. Minn hemmhekk tibda tara sizes u dettalji li tista' tagħmel u l-ħin ovvjament li jkollok disponibbli għalik. Il-kok Joseph Gallia għalinna żgħat fiex jikkonsisti dan il-villaġġ. Wieħed mill-postijiet li vera jolqotni huwa Hallstatt ġol-Awstrija u għandu xaneġġatura ta' villaġġ vera ħelu. Allora tipprova kemm jista' jkun tirrepeti sitwazzjoni mhux qed ngħidlek li huwa bħal huma ħafna mill-features kemm jista' jkun provajt nuża l-postijiet tagħhom. Dis-sena ħdimna aktar fuq sugar paste u fuq gingerbread u ġelu u dħalna aktar f'dettall biex stajna nagħmlu l-villaġġ iktar reali. Jgħid il-kok kien hemm ukoll l-assistent dulċier Jonathan Camilleri li spjegana iktar dwar l-irwol tagħhom sabiex finalment il-villaġġ spoġġa fl-entratura tal-lukanda. Il-pjan ħafettul ukoll għax titfassal djar u kollox. U mbagħad bdejna naħdmu fuqha, ovvjament id-djar tittamilhom għal-sajż tal-villaġġ u mbagħad bdejna nibnu, ġifieri da bażikament ħadna 3 xhur kollox biex nintutulaw kollox. Chris Simmamo għal Net News.